Ninsab fl-isptar privat ġewwa taslima fejn ġejt biex insirna f'aktar dwar il-kura u trattament tal-għajnejn. Se niltaqa' ma' Mr Melvin Gouder fejn ħanitkellmu dwar il-kataretti. Mr Gouder, grazzi talli il-qajt l-istedina tagħna u ġejt hawnhekk biex insaqsik dwar il-kataretti naf li hija problema li ħafna nies jibżgħu minnha. X'inhu ma' eżattament il-kataretti? Il-kataretti hija komuni u hija problema universali, kemm lokalment u kemm madwar id-dinja. Dana kull min jitwielet jitwielet b'lenti fajne li hija bidritt il-ħabba tal-għajn dik il-parti sewda ċentrali u għal ħafna fatturi li se nsemmi l-qudiem din tista' tittappan. Ovvjament jekk tittappan il-pazjent ħajkomplejnja minn sintomi ta' nuqqas ta' vista, il-kuluri jidru inqas u l-kuntrast jonqos ukoll. Ġifieri ħan induna li għandi problema f'lajn u rrid immur niċċekkja u mbagħad fl-aħħar mill-aħħar naħseb tasal li għandek bżonn operazzjoni għall-kataretti. Eżatt, hemm żewġ metodi kif tinduna li għandek il-kataretta jew tmur rutina tagħmel check-up li nissuġġerixxu kull sena u l-ispeċjalista jgħidlek li għandek il-kataretta jew inti stess tmur għandu għax tkun qed tikkomplejna minn dak wieħed minn dak sintomi li għandek kif insemmejt. Min huma n-nies li l-iktar jista' jkollhom kataretti? Kulħadd, iż-żgħar, il-kbar, ma nafx. Għalkemm rari ħafna l-pazjent jista' jtwielek kataretta, ġeneralment hija kondizzjoni marda li hija assoċjata ma' żmien. Ġifieri aħna niltaqgħu magħha mal-anzjani. Però aħna ġieli operajna pazjenti ta' 30 sena, 50 sena, però 90% tal-pazjenti ħajkollhom iktar minn 60-70 sena. Ġifri ma jkunx hemm xi ħaġa komuni fil-pazjenti żgħażagħ li jistgħu jinnaf ibatu iktar malajr minn kataretta dawk il-persuni. Ekku, hemm ċerti riski li inti tista' toħroġ dok il-kataretta ħanejduhekk qabel iż-żmien. Ġeneralment jista' jkollok accident fajnejk li jista' jagħmilek hekk, tkun għamilt xi operazzjoni oħra fajnejk jew tbagħtu mill-kundizzjoni li hija komuni ħafna u Malta li jdura t-sokkor li taffettwa wkoll l-għajnejn. U mbagħad hemm ċertu mard rari wkoll li jista' jkollok predispożizzjoni fil-familja li titwieled bid-difett ta' x'anke t-siju ommok u nanna jkollhom. U mard iktar rari infiammatorju tal-għajn speċifiku li jista' jagħmilek il-kataretta meta tkun għadek ċkejken. Okej, mela jiena sirt naf li għandi bżonn nagħmel l-operazzjoni tal-kataretta, x'inhi l-proċedura li rrid ngħaddi minnha? Da' żmien aħna mbagħad nissuġġerixxu wara spjegazzjoni fid-dettall lill-pazjent li għandu bżonn din it-tip ta' operazzjoni li tieħu 15 il-minuta l-aktar. Biss, però tieħu ħafna iktar preparament. Dejjem aħna nippreparaw għax la darba tagħmel il-kataretta aħna rridu nagħtu l-aħjar vista lill-pazjent li ħasservih għal tul tal-milja ta' ħajtu kollha. Mbagħad wara ħafna spjegazzjoni u testijiet speċifiċi wkoll sensittivi ħafna niddeċidu li ssir l-operazzjoni tal-kataretta li ħafna drabi ssir taħt l-oppju lokali. Il-pazjent xorta ma jħoss xejn, ikollna ambjent rilassat ta' stress fejn imbagħad ovvjament issir l-operazzjoni li ddum ftit minuti. Nassumi li titpoġġa xi tip ta' lenti biex jiena niġi nara aħjar le, x'tip ta' lenti tużaw? Hemm xi lenti differenti li wieħed jista' jagħżel jew le m'għandix choice? Mistoqsija tajba ħafna, klassikament aħna jekk ħanneħħu lenti li twilidna biha, irridu nagħmlu waħda artifiċjali li bl-Ingliż ngħidulu implant. Ħafna snin ilu dawn l-implants kienu jkun hemm wieħed u jitfgħu jużaw jintużaw waqt l-operazzjoni ta' kulħadd l-istess. Mbagħad ġew implants iktar speċifiċi li nażlu l-implant skont is-sitwazzjoni. Però dan l-aħħar aħna issa għandna available ukoll implants li huma superjuri għal dawn l-ordinari li ntużaw fejn aħna nippruvaw nikkoreġu sal-inqas dettall tal-problema tal-pazjent li mhux tinkludi biss il-kataretta ma xi kultant, anzi ħafna drabi, neliminaw ukoll il-bżonn ta' nuċċali tal-bogħod. Billi nużaw implants li ngħidulhom toric implants li jieħdu ħsieb ukoll il-korrezzjoni ta' dik li ngħidula astigmatism. X'inhija? Din hija problema fin-nuċċali li jkollu xi ħadd li tkun problema ovali. Hija problema komuni, allura kull pazjent li jiġi għandna l-operazzjoni tal-kataretta aħna naraw għandux dan l-astigmatism u noffrulu din l-implant superjuri biex fl-aħħar mill-aħħar intuħ vista l-aħjar li vista possibbli u dejjem ngħid li aħna nagħmlu l-operazzjoni tal-kataretta biex nimpruvjaw il-lifestyle ta' dak li jkun. Issa għandik 60 sena, 70 jew 20 sena inti għandek id-dritt li tara ċar ħafna. Grazzi.
Grazie għal dawn il-lentijiet li tassew. Teknoloġija moderna li tagħmel l-operazzjoni tal-kataretta veri. Ma tantx xi ħaġa sabiħa li tara mċajpar hija naħseb frustranti li tixtieq tara aktar ċar. Imma llum il-ġurnata nistgħu nagħmluhom. Ħa saqsik mistoqsija ma nafx jekk hemmx risposta liha. Nista' nevita kataretti jew le? Mela din hija mistoqsija komuni fil-kliniks tagħna. Ma tantx tista' tevita jekk inti l-kataretta nafu li tiġi biż-żmien għax aħna ma nistgħux inwaqfu żmien. Ovvjament jekk għandek problema ta' zokkor u ħad tikkontrolla zokkor iktar inti ħadd tippreveni li jkollok il-kataretta qed short note. But overall le ma tantx tista'. U wara kollox hija operazzjoni safe ħafna u il-pazjenti ġeneralment tiġi jidħlu fil-klinik tagħna jgħidu li meta tagħmilli l-oħra biex nurikkem. Ma jibda seko. Naħseb tant imorru tajjeb hija li fl-aħħar mill-aħħar jgħidu l-aħwa kemm qed nitlef might as well nagħmel l-oħra wkoll. Grazzi ħafna Mr. Gouder tal-ħin tiegħek. Grazzi lilek.